Yay! Hallelujah! Gloria al mulej! Hey! Ġurnata oħra, ġimgħa oħra. Nidari. Buongiorno ħbib. Naraw il-misa jkolli l-lum. Imma dejjem ikolli l-mulej. U mhux dan il-ħin biss, il-ħin kollu lejlu nar. Għaxu li jagħti n-nifs, li jagħti l-ħajja u kollox. Sissa tmandi l-ħadd. Infakkarkom għax dan forsi jkun fil-bidu tar-ril li nitfa' li jien għandi żewġ paġni, il-verità, għamlu like għax nitfa' ħafna informazzjoni u oħra Felicien, the disciple of the Lord. Hello. Okay. Ġejt isma' l-kelma tal-Lahi. Iddeċidi imma. Ejja Majsa. Xinti twori jomi. Idilom hello. Liħor ġi u koll. Ħaditlek postok illum Tiger. Ara sa twaqqali. Tista' tgħidli kif sa tgħaddi minn hemm. Ħajma. Sa nagħmlu? Diġi għandi xi ħadd miegħi. Ejja ħej, iva. Iddeċidu sa tagħmlu għax jien irid nibda. Tiger. Ejja. Issa, iddeċidu. Toqgħodu flimkien, tistgħu toqgħodu. Għandkom spazju. Bravo. Tiger ukoll qiegħed ma narek ma jidherx. Għandi tnejn tarawhom. Da Tiger. Ara, Sur Edwin, Brother Edwin, Sister Ruth. Yay, hallelujah. Bonġu. Hawn iktar suppost, min għandna iktar? Gina Abela. Buongiorno, nisibaw naqa fuq il-mulej. Yes, u mux naqa, għax ma naqawx bis-saħħa tiegħu. Naqra naħseb li tgħid. Ikonna ħafna laħam, Itina ħafna laħam. Il-mulej. X'nieklu. Min baqa fuqi? Għax dawn minn warek. Tiger, alright, Tiger, id-deċidi jibqa fuqi. Ok, Tiger. Sur Edwin. Brother. Mura jidinna, Il-mulej ma kif jaqqat kollox, xi ġmiel. Ma ngħidu xejn. Alissa, għanara jdu li hello, għanna l-ġara. Josephine Gray, bonġu. Mela nfakkarkom li għandi daw il-paġni, il-verità, għamlu like. Mux għal-like stajin, qed ngħidilkom. Mux għalija biex tibdaw tirċievu notifications. Għalli meta ntella xi affarijiet li jkunu għaddejjin, nobsru id-dinja kif inhi għaddejja, li jgħidu li ġej il-Maltin. Daqqa jiswitu daqqa le, imma barra minn Malta ta' floods u affarijiet. Qegħdin jiġru ktar spessi. Ara tal-Iskozja, Patricia, Sister Patricia. Umbat liħor il-paġna l-oħra Felicien, the disciple of the Lord Jesus Christ.
All right. Issa. Ħanitlob. Ħalli nibdew. X'malajr isir il-ħin u l-mulej ma nafx fejn jkun se joħodna. Il-ġimgħa l-oħra minn għalija xi ħadd batli biex nibda ngħid xi ħaġa fuq l-Apokalissi. Insomma, li tfajt li l-lup u l-fwarda. Għattejlek tal-iskot, għattejlek hello, tiger, hello pussycat. Illa, mi kem jħobbukom? Aj, ma xieħlew għandu kol. Oh, xieħlew. Għalissa se gru. Issa l-Apokalissi jina għamilt xhur nistudjaħ xi 16 sena ilu mat-tifel u l-mara tiegħu ta' Pastor Vince, Ivan, xhur nista' ngħid li tħallna ħafna fil-font imma ċerti affarijiet ħlif nimmaġinhom ma kontx. Illum il-ġurnata ħafna minnhom qegħdin narawhom quddiem għajnejna. Issa, jiena ħanibdih u mbagħad naraw il-mulej sa jagħmel fidejh. Ħanitolbu taħi għax mingħajru ma nistgħu nagħmlu xejn. Għax din hija l-kelma tiegħu. Ma bniex iħlew. O missier qaddis, grazzi mulej ta' dil-ġurnata, rġajt qajjimtna mulej għad-ġimgħa oħra mulej. Dejjem tallimna ma tiqaf qatt mulej għax inti etern mulej. Mulej itkellem minn ġo fommihi. Inti grazzi ta' dal-għodu mulej. Għax meta ikolli dik ir-relazzjoni intima miegħek ta' ftit minuti jew sekondi imma wow ikunu xorta wow. Mulej kemm inti kbir u għani. Mulej għamel li dan li sa titkellem int minn ġo fommi mulej għamel li jmiss il-qlub ħalli jiftħulek dak il-bib ta' qalbhom. U dawk li diġa fetħulek il-bib, mulej kompli tihom irrevelalhom lilu wkoll mulej. Mulej nitlob għal-Malta, għal-Maltin. Naf kemm huma speċjali għalik Malta hija msemmija mulej fil-kelma tiegħek. U miex msemmija għal xejn. Mulej għamel li nfetħulhom għajnejhom. Għax mhumiex qegħdin jindunaw x'qiegħed jiġri. Jien iva nitlob għal aktar Maltin li jiġu għandek mulej. Ħalli ma jintilfux. Ħalli jsiru jafuk iktar. Kollhom dik ir-relazzjoni miegħek mulej u mhux reliġjon. Mulej relazzjoni dak li trid int. Grazzi mulej. Nitlob għal morda mulej, nitlob għal dawk li għandhom ħafna uġieħ bħalissa. Manka fiżikalment mulej fejjaqhom mulej. Nitolbok mulej fejjaqhom. Qed nitolbok dan f'isem Ġesu. Amen. Okay. Ara għandna l-Rosemary F. Steele. Ara Sister Rebecca. Għattik waqt ma kont mija, jew xek Rosemary. Dik l-istampa li għandek ħin. Rosemary, dik lajna.
parir intik ma nafikx, ma naħja minn hemm. Isma' minni, jekk tkun taf ibatli anke issa. Ħanejlek għaliex. Jaħasra nilbsu ċerti affarijiet biex inkunu mal-moda mingħajr ma nkunu nafu x'qegħdin nagħmlu. Bħal ħafna nies li jkunu qegħdin jilbsu s-salib bil-kurċifiss. Ġesu ilu l-irxoxta 2000 sena. Barra minn hekk niftakar il-mama kien ikolli kurċifiss, il-qrun ukoll. Biex ma ninsteħiġ. Le, dawk li għatu ħajjithom lil-mulej u jagħmluh is-sit u s-salvatur tagħhom jaħdu s-salib u jimxu warajh m'għandhom bżonn tal-ebda ħaġa li hija materjali għax hemmhekk ġew fihom u la domni u xejn. Dawk mhumiex sa jipproteġuna, li sa jipproteġina huwa l-Ispirtu Santu billi nemmnu fih nitolbuh biex jibatilna l-anġli u nxiddu l-armatura ta' Kristu. Nilbsu lil Kristu. U seħta daqshekk tispiċċa u ma jkun jista' jekk dejjem nimxu wara Kristu. Seħta ma tistax tmissna. Forsi konna naqra girfa għax jipprova jagħmel minn kollox ix-xitan biex jaqridna u biex jaqtalna qalbna imma le. Aħna nkunu protetti permezz tal-Ispirtu Santu, permezz tad-dem ta' Ġesu. And that's it. Mela, trix nibdew. Għanara għandi xi comment. Sorry ta' Rosaria ma. Hello. Hello, Diber. Welcome back. When I see you, I'll hug you. A big hug. Oh. Run għajn bżaru Dreamcatcher u ma kolla mill-okkult. Amen. Yes, Sister Rebecca. Thank you. Yes. From Malta now and not from England. Yeah. Mela. L-Apokalissi. Tix nibdew hi. Yeah. Ommi ma xawa unek eġu dan il-ktib. Dan il-ktib anka fil-kodba. Ara, il-testament il-ġdid xorta. Il-testament il-qadim xorta jwassalna sal-axħar ta' dinja ta' u kollem. Ġifiri, id-differenza hija li aħna issa maħniex taħt il-liġi imma taħt il-grazzja. Irrid li ddaħlu għafraskom u koll. Li aħna, ġifiri il-bnedmin, ma jistħu ilna xejn. Qed ngħidilkom jien, ma jistħu ilna xejn. Issa, il-ħaġa li Ġesu mitalina biex kull min jemmen fih salva. Okay, min ma jkunx għadu sema bi Kristu, dik hija storja oħra x'hemm miktub fl-Atti 17 li Alla jala għajnej għal dawk li għadhom ma semawx. Imma dawk li semaw indmu issa illum issa qabel ftit ieħor. Mhux qabel għada, għax minn hawn ftit ieħor ma nafu sa jiġri. Daqqa nħoss il-bar, daqqa nħoss isħana, nħoss isħana. F'daqqa waħda, ma nafx dat-temp, x'taħwit, insomma, ma nafx hekk ġiġa ma qax mimlija bl-Ispirtu Santu. Tal-għodu hekk, qedlu ħellu Spiritu Santu jien, u f'daqqa waħda hekk tani revelazzjoni ta' Ġwanni 14. Meta Ġesu qalilna, jien u missieri niġu għandkom. Issa din nafa ta' imma meta hekk nidħol fil-fond tagħha
Wisq. Il-missieru li ben huma ħaġa waħda jekk naċċettaw il-Kristu bħala situ salvatur tagħna. Wow, jamru għanna. Aħna t-tempju tagħhom. Wow, li huma ħaġa waħda. Iridu jgħixu ma fina. Mela, għaddi kifet, ma jistħu inna xejn. Allura l-ħaġa li diġà sar kapulijat għalina u xedra dak id-dem għalina, dik diġà hija biżżejjed. Aħseb wara dak li tina il-ħin kollu l-mulej, in-nifs, jien qed nagħmel movimenti. Dak x'ismu nik li m'għandux lajdejn u laqas saqajn, mamma mia. Wow, x'għamel bih u x'għadu qed jagħmel bih u sa jagħmel bih il-mulej. Wow. Mbagħad aħna jkollna kollox, stanejt ikollna kollox dak li għandna bżonn noqogħdu ngergru u dejjem irridu u għax it-tempu hekk u għax u jien naf grazzi mulej għall-ilma għax ħadd ieħor m'għandux. Grazzi mulej għal dawk in-nies li tibgħat biex jagħmluhom l-ilma ġol villaġġi u talli tibgħathom ukoll biex iġandruk ħalli isalvaw ukoll. Id-nub qiegħed jirrenja, okej, imma ħafna qed iduru għand il-mulejta ukoll. Grazzi mulej, grazzi għat-teknoloġija. Grazzi għal dawk li tibgħatulhom ħafna kuraġġ. Ma xeħlew, ma x'għandi jien. Zommu naqra ta' dispera tibqa' hemm, zommu naqra. Għana melek. Di Majsa. Xorta ġid viċin, ta' xini ħelwa. Aw, xamilt. Zommu naqra. Mela, ħanibdew ħin. Grazzi mulejta li trobni. Alright, ħalli narekkawx issa. Għaltlek hello, Sister Patricia, Majsa. Mela, nibdew. Għal-min għandu din il-Bibja. Ok, Apokalissi, jista' jissejjaħ dan iktib ukoll Revelazzjoni, Revelations bl-Ingliż. Ok, nibdew. Ir-rivelazzjoni ta' Ġesu Kristu li tajilu Alla biex jarraf lil-qaddejja tiegħu. U min huma l-qaddejja? Dawk li jemnu fih. B'dak li għandu jiġri ma jdumx, mela dan inkiteb xi 2000 sena ilu. U hawnhekk għandek b'dak li għandu jiġri ma jdumx. F'dan il-ktieb ħanaraw li l-Ġesu ħajirrivela lilu nnifsu lilna. B'dak li għandu jiġri ma jdumx, ma ninsewx. Hello, Sister Ruth. Ma ninsewx li 1000 sena hija ġurnata ta'
għal-Alla, ġifiri memx ħin hemmhekk. Mela, għadni ma bdejx l-ewwel sentenza ara naqra kemm kull vers kemm ikollu affarijiet fih. Mela jina fejna hekk. Ma nista' nkun hekk. Alright. Issa. Alla bat lill-anġlu tiegħu ifissira lil qaddej tiegħu Ġwanni hawnhekk ġieli jitħawdu tal-Ġehovah Witnesses. Hawnhekk għandna 3 karattri. Ġwanni, l-anġlu, issa anġlu tista' tfisser ukoll messaġġier. Messaġġier. Imma ħajkun hawn 3 hekk. U daqqa jkun qed jitkellemu, u daqqa jkun qed jitkellem ħadd ieħor. Issa nispjegalkom aħna meta nkunu għaddejjin. Issa, Alla bat lill-anġlu tiegħu jfissirha lil qaddej tiegħu Ġwanni li kien xut tal-kelma ta' Alla u tax-xhieda mogħtija minn Ġesu Kristu. Għandna xhieda hawn. Mela n-nies li raw u ta' kull mara bajnejh. Okay. Ħini dak li jaqra u dawk li jisimaw tal-ġej għalikom hi. Mela, ħini dak li jaqra u dawk li jisimaw il-klim ta' din il-profezija u jħarsu dak li hemm miktub għax iż-żmien qorob. Raġa'na oħra. Issa dan inkiteb 2000 sena ilu. Ma ninsewx li l-aħħar ta' żminijiet bdew mhux l-aħħar tad-dinja. L-aħħar ta' żminijiet bdew meta ġie l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli u d-dixxipli tiegħu. Id-dixxipli huma irġiel u nisa. Dawk li jimxu warajh. U kien hemm ħutu wkoll, ħutu mill-istess ġuf ta' Marija. Min hemm bdew l-aħħar ta' żminijiet. Okay. Issa. Jiena nemmen għax b'dak li hemm miktub, nemmen li aħna qegħdin fl-aħħar tal-aħħar żminijiet. Sambat niġu għaliha. Hawnhekk ktibt nota jien li twal ktieb għall-Knisja. L-aħħar kelmiet ta' Ġesu. Dirett minn għand Ġesu. Wow. Hawnhekk li meta qrajtilkom ħini dak li jaqra propja l-kelma imbierek. Iva li xi bidlu għajt. Ħudu naq paċenzja hi. Naqbad liħor ukoll biex niċċekkja ta' biex ngħidilkom eżatti il-lami hemmhekk infetaħ. Imbierek min jaqraw miktub fil-oriġinali, għadin taraw. Okay, nkunu ferħanin, ħini, imma ħini imbierek, mhumiex l-istess kelma. Kelma tagħmel differenza. Mela imbierek min jaqra u dawk li jisimgħu il-kliem ta' din il-profezija u jħarsu
dawk il-ħwejjeġ li huma miktubin fiha għax iż-żmien u qrib. Okay. Issa. Hawnhekk issa din li ġejja għandi miktub jien għalina l-Kristjani wkoll. Għax hawnhekk ħanibdew Ġwanni l-7 knejjes li hemm fl-Asja, ġifieri għalina għax hawn 7 tipi ta' knejjes. But sajdaħħalna l-mulej fihom dawn. Issa hawnhekk għandi nota jien, ħanara minn fejn għal xiex. Matthew 28:20. Għax kunu għafu għal min għal dawk li għadkom ma tafux. L-kelma talla mill-bidu sal-aħħar tikkomplimenta li l-anfisa. Għalek m'għandix kontradizzjonijiet għax waħda tagħti kif taqbad tgħid. Tagħti xhieda għall-oħra. Ħanara naqra ta' Mattew 28:20 xem. Mela, Mattew. Għadna laqas bdejna, għara kemm ikun hemm affarijiet. Xjenat. Mela, Mattew 28:20. Vers 20. Okay. Għax Ġesu jgħid u għalmuhom iħarsu dak kollu li ordnajtilkom jien. U wara jiena magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien. Jekk Ġesu mhuwiex Alla kif jista' jkun magħna dejjem sal-aħħar ta' żmien. Imma hawnhekk qed jgħid biex l-apostli jalmuna inħarsu dak kollu li ordnalhom hu. Xejn iktar u xejn inqas. Fit-tekst oriġinali l-kelma mbierek hi Makarios li tfisser kemm imbierek ukoll ħini. Eħe? Okay. Dejjem hemm x'titgħallem. Thank you, Brother Edwin. Thank you. Insomma, min ikun imbierek ikun ħini wkoll, għax bekketta hi. Ma, tgħid imbierek, mulej. Bekk għandna il-ferħ tal-mulej. All right, thank you. Brother. Mela, Ġwanni l-7 knejjes li hemm fl-Asja. Madina lina l-Kristjani. Imma min qiegħed jara li u għadu mhuwiex ta' Kristu bqgħu isimgħu ħi. Ibqgħu isimgħu. X'di qiegħda hemm. Qiegħda hemm għal kulħadd. Ġifieri tiċċaħdux minna, please isimgħu. Grazzi għalilkom muslim minn għandak, capital letter, li hu u li kien u li għad irrid jiġi min huwa dan kollu Ġesu Kristu. U min naħa tas-7 spiriti li qegħdin quddiem it-tron tiegħu. U minn għand Ġesu Kristu tgħiduli kif dak. Għax Ġesu huwa Alla, huma ħaġa waħda. U l-istess, Alla huwa dak li kien, li hu u li sa jiġi. Il-missier u li ben ħaġa waħda. U minn għand Ġesu Kristu u hawnhekk qegħdin naraw it-Trinità.
Minan Ġesu Kristu xut fidil il-kbir fost il-mejtin, il-prinċep ta' slaten ta' dinja u arġajna lil dak li ħabna l-istess ħaġa. U dak hija miktuba capital letter. Wow! Araw ġej xamlinna ġiġa semmejta fil-bidu. U li ħalna midnu bietna bis-saħħa ta' demmu. Araw ġej iktar, vers 6. U li għamilna saltna, mela aħna rejiet u prinċpijiet irġejjen saltna aħna, anki jekk ma jkonniex niklu. Nkunu nemnu fi Ġesu Kristu, nkunu parti minn din is-saltna. U sa jipprovdi żgur għax fis-saltna m'hemm xejn nieqes, xejn. U li għamilna saltna, ara ġej, assisin għal-Alla tiegħu missieru. Xiex tgħiduli dawk li għadkom intkomx Kristjani, jew dawk li għadhom mhumiex imwilda mill-ġdid. Assisin u capital letter assisin, jiena assis. Ħuti fil-mulej assisin. Assisina xaħna li nwaslu, li ninterċedu, li naqdu. Dak li tfisser li tkun naqdu lil Kristu. Ninterċedu għalihom, għan-nies. U aħna għandna nkunu fejn inkunu, immorru quddiem it-tron ta' Alla. U waslu t-talba hemmhekk. Qudiem it-tron. U l-mulej jismana. U jtikom u jtina dak li għandna bżonn, idejonna. Issa min għadu mhuwiex it-tifel jew it-tifla ta' Alla, għax mhux kulħadd u t-tifel u t-tifla ta' Alla. Okay. Kif insiru tfal ta' Alla billi nemnu fi Kristu u nimxu warajh. U dik qiegħda fi Ġwanni kapitlu 1. Mela, aħna assisin għal Alla tiegħu missieru. Tgħidu li huwa mhux Alla, kif għal Alla tiegħu. Lilu l-glorja u s-seta l-dejjem ta' dejjem, amen. Lilmi, Ġesu. Għax Ġesu Alla, 3 persuni falla wieħed. Wow, wow, wow. Ħanaqra din minn hawnhekk ukoll. Din kienet ħanaqra minn vers 4. Ġwanni l-7 knejjes li hemm fl-għażla, grazzja lilkom u slim minant dak li hu u li kien u li ġej. U mis-7 spirti li huma quddiem it-tron tiegħu u minant Ġesu Kristu li hu xut fidil. Għax hu xut għalina. U li mwielet l-ewwel fost il-mejtin. Għala imwielet l-ewwel fost il-mejtin għax hu l-irxoxta rebaħ il-mewt. Grazzi mulej u l-prinċep ta' slaten tal-art lilu li ħabna u li ħasilna minn nubietna b'demmu stess u għamilna slaten u assisina l-Alla. Lords, għal Alla u missieru
lilu glorja u awwal dejjem ta' dejjem amenna. Araw ġej iktar issa. Vers 7. Araw ġej fi sħab u l-għajnejn kollha jaraw. Kollha sa jaraw. Meta jkun ġej fi sħab. U koll dawk li kienu nifduh u r-razzets kollha tal-art jibdew iħabtu fuq sidirhom imħabba fih. Iva. Amen. Issa hawnhekk għandi vers 6. Moviment militari wkoll naħtfu l-poplu Talla biex jisalva. Iva, vers 6. Dak li għamilna aħna moviment militari. Tgħidu li militari biex xabla, ma xabla tagħna taf li mi? Kelma Talla. Naħtfu l-poplu Talla biex jisalva, għalhekk għamilna saltna, għamilna slaten u qassisin biex aħna fl-għalqa tiegħu naħdmu għal-oħrajn biex jisalvaw u jisalvaw minn xiex mill-infern. Hello, Sonia! Oh, you're in Turkey. Wow, I know that you've been always loving Turkey. How is it there? Because yesterday I saw something, but it wasn't revealed on the news, I think. But are you okay, Sonia? Sis. Ara Sister Claire Marie Buzuttil. Waħda miż-żbieħ tal-mulej. Lil-mulej qed juża ħafna lija. Grazzi mulej. Bil-familja tagħha kollha. Gonsenni here, yes, all okay. Praise God. Amen, hey. Yes. Long time no see. Praise God. Praise God. All right. I'm reading from the Revelations, chapter 1. Et nisma leħnek Klerek, li naw naqra. Ara Sister Carolina. Id-darba l-għora t-lek irridin kalmek u ma tkellimnix. Thank you, dear. Thank you, Sister Sonia. Thank you. Love you. Okay. Mela, ejja għallin komplu ħin. Mela, għawnek għandi Matthew 24:30 li din edha u koll edemmek. Imma lan nizzila jena. Mela ħan qablu. Għaxin għalek edha namlu dan ħalli nidħlu ktar fil-font u koll. U għax xaħat issuġġeri li biex namlu. U l-mulej għalli għamel lejlu. Mela 24:30. Għawni jara. Imbat jider fi sħab is-sinjal ta' bin il-bniedem. Il-popli kollha tal-art jibdew jagħtu fuq sidirhom tarawhom ħin. Waħda tikkumplimenta l-oħra. I love your channel, I only just found it. Eħe. Okay, dear. Welcome.
Welcome. God bless you, dear. Sonja kienet waħda mill-sponsors tiegħi ta' Dwifer. Kienet tagħmilli ħafna Dwifers bi. I'm telling you about you that you were one of my sponsors for my nails. God bless you, dear. Issa, ara wahi. Għanarġa namil nejda. Jibdow eħejatu fuq sidirom u jaraw l-bin il-bnidem ġej fuq isħab ta' sema b'qawwa u glorja kbira. Din is-second coming, Meta jarġa jiġi il-mulej. Bħal meta anka waqt il-quddisa kont ngħid jiena u l-mulej huwa minn bejn l-witax il-mulej. Kull il-kobba tmil, kull il-sin jistqar. Hemmhekk min jemmen u ma jemmenx kulħadd sa jkollu għax kull il-sin sa jgħid li huwa l-mulej u kull il-koppa tmil. Imma għal xi wħud u għal ħafna sa jkun too late. Imbagħad. U ma jkunux jistgħu jgħidulu li ma nafx. Li ma jafux. Xejdilhom battilkom il-dik, battilkom il-dak. Jgħidilkom intom ma ċettajtux. L-għażla fidejna hi. Darba l-oħra kon qed nisma' fuq YouTube. Għax hawn min jgħid mhux fair. Mhux fair kieku l-inna ħalaqna. Li nagħmlu li jgħidu biss. L-inna ħallejna bil-free will, mhux robots. U ngħidilkom hi. Li dduru lej Kristu veru fid-dinja ħambatu. Imma hija xi ħaġa mill-isbaħ li ma nistax nispjegata. Irrid ikollkom verament relazzjoni ma' Kristu biex tifhmu ftit minn dak li qed ngħidilkom jien. Yes, I know, Sonia. Yes, and as a friend, yes, I know. Yes, we used to talk about ourselves so much, to confide in each other. Yes, and you are still, although it's been long time and no see, you are still the same for me. Mela, u jibat li l-anġli tiegħu. Ħankopli naqralkom, hi. U jibat l-anġli tiegħu li bleħen qawwi ta' tromba jiġbor il-maħturin tiegħu mbagħad dik hija il-ħatfa. Imma jiena ħanna sal semma lissa. U hawnhekk għandi miktub kif telaq jarġa' jiġi. U għandi miktub Dun George. Għal Dun George Dalli. Għax dak iż-żmien kien ikollu parti kull nhar ta' ġimgħa kienet tkun filgħodu. X'kien jismu dak? Bonġu Bandi. U darba minnhom nisimgħu jgħid li din ara taħsbu li raw ħattila ta' qudiemhom lil Kristu dik kienet viżjoni. Kien ilu jgħid li kif ġie ħajarġa' jmur, sa jarġa' jiġi. Ma. Insomma, inkomplu. Mill-Apokalissi. Issa, araw ħiġ ġej.
vers 8 min kapitlu 1. Jiena huwa l-alfa u l-omega, jgħid il-Mulej Alla. Li hu li kien hu li għad irrid jiġi. Xaw miktub hawn. Min qed jgħid? Jgħid il-Mulej Alla. Li hu li kien u li għad irrid jiġi. Min ġej? Ġesu. Dak li jista' kollox. Wow, Issa, hawnhekk ħajtkellem Ġwanni. Ara Sister Ċensina. Hello qalbi, hey Sister Mary Rose. Yay! Mela, Apokalissi kapitlu 1, vers 9. Għadna bidu u teċ kem diġa għedna. Fuq daw il-ftit versi. Jiena Ġwanni, ħukom u tsieħeb ta'kom fit-taħbit, smajtu għahi. Diġa għattilkom jien ma jfissirx li maħni sambatu fid-dinja, għax dan kollu naċċettaw li Kristu, anzi, mux biex naqtalkom qalbkom ta' imma x-xitan wis, imma raf ma jfest lilkom xtaqtaw qalbkom, għax minn dak li taddu il-Mulej żgur sajjenkom u tirbħu kull battalja, għax Ġesu wedna la rebaħu nirbħu aħna. Imma għalinna, għafżana, u rina li sa niġu persekwitati. Imma ejja namlu kuraġġ. Wara kollox aħna nafu fej sejrin. Bil-ħaq kif edinaw, ara x-kombinazzjoni daħal John Patch. Nar l-erba fid-9:30 sin għandi l-qorti fuq dik kussjoni ta' Popolin. Kemm nistaqsikom please biex titolbu għalija, please, ta'. Ok. Nar l-erba fil-15 ta' dan fid-9:30. Jekk joġobkom, itolbu għalija. Dan huwa l-ewwel każ fuq dan is-suġġett. Aw Malta. Jar nitħaq. Imma propjament mhux ligli qegħdin jakkużaw. Imma l-Alla. Thank you, hey Rosaria. Hello, hey Bonju. By the way, confirm that 5 ifimni. Yes. Iva, hey. Fimtek. Thank you, anka indi ġabdejt nejt in-nies. Thank you, Albin. Grazzi tal-għajnuna kbira. Mi xaħġa sempliċi jisa tkun xaħġa kbira u kollox għal-glorja tal-la. Mela, taħi, itolbu għalija. Nar l-erba fid-9:30. Imma l-Mulej miħaj, kollox għal-glorja tijaw. Tikwa għadanejt, għafżana. U jina mussa naqta qalbi nkompli xandar. No way. Issa. Laqsa ħallini. Il-Mulej. X'ma nkunx nista' noqgħod. Insomma. Mela. Jiena Ġwanni, mhux jinta. Jiena Felicien. Vers 9, ok? Jiena Ġwanni, ħukom u sieħeb ta'kom fit-taħbit u fis-saltna u fis-sabar ma' Ġesu.
Għanna lilu għanna kollox ta' jien sibt ruħi fil-gżira jisima Patmos. Minħabba l-kelma tal-Alla u qed tisimgħu waħi. U x-xhieda ta' Ġesu. Hawnhekk għandna nota li Patmos hija gżira żgħira fil-Baħar Eġew. Xi 112 kilometru il-barra minn Efesu. Hawn ir-Rumani di mhix parti mill-kelma tal-Alla ta' nota li għandna nota hawnhekk. Hawn ir-Rumani kienu jeżiljaw id-delikwenti u l-priġunieri politiċi. U dan qiegħed magħhom hemm tefgħu hemmhekk li Ġwanni. U jiena wkoll il-każ tiegħi huwa każ kriminali. U iktar ma jiġru daw l-affarijiet iktar nikkonferma mhux għax anzi intom tikkonfermaw għax jiena naf il-kelma tal-Alla hija l-verità u l-verità hija Ġesu Kristu stess. Mela, vers 10. Darba f'jum il-mulej, jum il-mulej huwa Sunday, huwa l-ħadd. Sejjaħtni merfuħ fl-ispirtu. Mela daw l-affarijiet isiru għax ikun hawn ħafna testimonjanzi li l-mulej l-ispirtu joħodhom biex jorihom u jirrevelalhom ħafna affarijiet. Għalina dan kollu. Mela ħassejtni mirfuħ fl-ispirtu u minn warajja smajt leħen qawwi bħal ta' tromba jgħidli kull ma tara niżlu fil-ktieb u ibatu lis-7 knejjes lil dik ta' Efesu, ta' Żmirna, ta' Pergamu, ta' Tjatira, ta' Sardi, ta' Filadelfja u ta' Laodiċija. Ara Sister Mary, la jkollok il-Alla miegħek għandek kollox daku hi. U ekku Brother John li ħanarawk ta' mela vers 12. U jiena dort biex nara min kien qiegħed ikellimni. U kif dort rajt 7 kandelabri hawn huma Sister Claire Marie semmejnihom dawn. Il-kandelabri semmejthom li inti. Hello Mario. Ta' deb. U f'nofs il-kandelabri kien hemm wieħed qisu iben ta' bniedem. U jekk qed nifhem sew is-7 knies huma skont lemin li nagħmlu aħna ma' ħaddieħor naqgħu taħt tali knisja u xek please iva hi fil-fattetta fil-bidu tali qed jgħidha lilna l-Kristjani daw kollha. Yes. U fil-fatt sa nibdew inqablu lilna nfushom ma' dawn it-tip ta' knejjes. U nispera li tkun dik il-knisja li ikun gburi bija l-mulej għax imbagħad aħna
Maħniex perfetti, l-importanti li nindmu nitolbuh mafra. Ok? Mela, issu iben ta' bniedem libes libsa twila sawit saqajħ b'sidru mħazzem biħżim tad-deb. Wow. Rasu xuxtu bajda bħassuf, ileqqu daqs is-silġ, jiġifieri rasu u xuxtu bajda bħassuf, ileqqu daqs is-silġ u għajnejh kienu ġamra nar. Kellu saqajh donnom tal-metall, ileq imsoffi ġo forġa u leħnu bħal ħoss ta' ħafna ilmijiet. Fidu l-leminija kellu 7 kwiekeb u minn fommu kienet ħirġa xabla misnuna, semmejtilkom ix-xabla, miż-żewġ naħat. Minsuna, ħanaġa naqra sew, minsuna mill-żewġ naħat, ġifieri mill-żewġ naħat jaqta. Taqta, wiċċu kien jiddi bħax-xemx fl-eħqel tagħha. Issa hawnhekk ħajitkellem Ġwanni, kompli jitkellem Ġwanni. Jien kif rajtu waqajt isni mejjed f'riġlejh. Iżda hu ressa idu l-leminija fuqi u qalli: tibżax, jiena u l-ewwel u l-aħħar, jiġifieri l-għandu bidu fis-sens li għax huwa Alla. Araw ġej. Di kull darba li naqra ħanarġa nibda. Jien kif rajtu waqajt isni mejjed f'riġlejh, iżda resa idu l-leminija fuqi u qalli: tibżax, jienu l-ewwel u l-aħħar, jiena l-ħaj, jien kont mejjed. Wow. Qed jgħid hawnhekk li huwa Alla. Jien kont mejjed wara, jiena issa ħaj għal dejjem ta' dejjem u għandi jinsabu l-infietaħ tal-mewt u ta' post il-mejtin. Tal-infern. F'idejn min qegħdin iċwievet? F'idejn Pietru hawn. No. Le, għax ħarġit li bl-Ingliż. Wow, rajtilkom tant ikun il-ġimgħa l-oħra, ma kull darba li naqra it-tieni revelazzjoni wisq. Edin tifmu naqra. Diġa 3 darbiet rajni għadin l-ewwel u l-aħħar. Ikteb kull ma tara kemm il-ħwejjeġ li hawn issa u kemm dawk li se jiġru l-qudiem. Dwar il-misteru moħbi fis-7 kwiekeb li rajt li fidi l-leminija u fis-7 kandelabri tad-deb, kun naf li s-7 kwiekeb huma
Hawnhekk xi ktibt jiena minix qed narafa xi korreġejt xi ħaġa. Żommu naqra ta' ħalli nkun eżatti. Mela din hija vers 20. Madankollu għandi ħaġa żgħira. Stenna fejn. Il-misterju tas-seba' kwiekeb li jien rajt fid il-leminija u tas-seba' gandlieri hawn miktub tad-deb. Is-seba' kwiekeb huma l-anġli tas-seba' knejjes. U s-seba' gandlieri li rajt huma is-seba' knejjes. Ara Sister Georgina, hello, Brother Alfred. Good morning, hey. Huma is-seba' anġli tas-seba' knejjes u s-seba' kandelabri huma s-seba' knejjes. Okay. Wow. Mela. Hawnhekk Ġesu ġiġa femna, mela. Il-misterju tas-seba' kwiekeb issa m'għadux misterju li qalilna x'inhuma. Issa jkun hawn ħafna misteri li mhum issa jibqgħu għalina għal min irid jemmen. Mela, il-misterju tas-seba' kwiekeb li jien rajt fid il-leminija u tas-seba' gandlieri tad-deb. Is-seba' kwiekeb huma l-anġli tas-seba' knejjes. U s-seba' gandlieri li rajt huma s-seba' knejjes. Mela għandna l-anġli u għandna l-knejjes. Issa nidħlu fuqhom. Okay. Ammorru għat-tieni kapitlu. U sa jkollna hawnhekk għandna 1, 2, 3, 4. 4 knejjes għalissa. Mela, ħanibdew. Lill-anġlu tal-Knisja li hemm f'Efesu iktiblu hekk. Issa. Anġlu diġà għattilkom fil-bidu wkoll. Tista' tissejjaħ messaġġier pastor tfisser ukoll pastor anġlu. Okay? Dan jgħidlek dak, capital letter, li għandu s-seba' kwiekeb fidu l-leminija. Dak li jimxi fost is-seba' kandelabri tad-deb. Ġifieri jimxi fost il-knejjes ikun magħna. Ara sa jgħid Ġesu. Jiena naf l-opri tiegħek u l-kedet li tieħu. Da qed jgħid lil din il-Knisja. Okay, l-Knisja ta' Efesu, f'Efesu. U l-kedet li tieħu, u s-sabar tiegħek. Għax ħafna, hello, Brother John Mark, kemm ġessa jidħlu. U Teresa Jakkarini. Ġili kont miegħi minn għalija Teresa, hux. Inti uħtaj fil-mulejja, ninsa tajjin. Għanna nirrepetija vers 2. Jiena naf l-opri tiegħek. Alla kollox ikun jaf. Hello Rita, ara Rita. Long time no see, hi. U l-kedet li tieħu. U s-sabar tiegħek. Naf li int li l-ħżiena ma tiflaħx għalihom. Mela da qed jgħid lil min immexxi din il-Knisja
Naf li l-ħżiena ma tiflaħx għalihom u li ġas tħarriġt. Lil dawk li jridu ta' apostli bla ma huma u sibtom qarriqa u kemm għandna minn dawn. Naf li stabart u ġarrabt ħafna minħabba fismi. U għadek ma jgħidx, għaw pastors ta' jibqaw hemm sodi. U jibqaw ixandru, u jibqaw jiġru wara in-naċ li fdalhom il-mulej. Bħal pastor tiegħi. Imma kontra tiegħek għandi li inti ħallejt dik li mħabba li kontu rejt fil-bidu. Għaliex aħna meta nsiru Kristjani mill-ewwel rridu nxandru, rridu nagħmlu hekk għall-mulej, inħossu dak il-ferħ u dik il-ħeġġa li mmulaw u dik Ġesu jrida li tibqa' finna u ma tintilefx u ma neħdux l-affarijiet for granted. Illa mi qed niftakar is-song lil mulej għalli biex nażel. Kemm hija adattata. Xkun sa nażel oħra ma tettarana. Imma l-mulej dejjem jażilhom eżatt. Wow. Imma kontra tiegħek għandi li inti ħallej dik li mħabba li kontu rejt fil-bidu. Mela issa ġib qudiem għajnejk fiex waqajt indem qedtilkom jas anka fil-bidu tal-lum. Li aħna maħniex perfetti, nizbaljaw, imma x'qed jgħidilna biex nindmu u mhux nagħmluha li aħna xi ħaġa. Kunu gburin, nammettu li nkunu żbaljajna mal-mulej. Ħanerġa' nirrepeti indem. U erġa' qbad l-opri tiegħek tal-bidu. Għax inkella malla isimgħuni ħin. Alla huwa mħabba u tant huwa mħabba li qatt jinżel minn fuq it-tron u jgħaddi u jsir kapuljat għalina, jiġi msalla parwien għalina min jaf x'umiljazzjoni. Dik diġajja bizzejiet għalina. Bizzejiet. Anzi zzejiet għax ma ħaqniex. Imma ħa kollu xu għalina. Dnubietna fuqu sar saħta għalina. U kellu jinżel fl-infern biex jumbat jitfadnu bit-tana ġo l-infern. U jissakkarom hemm. U dnubiet tal-kotra hemm miktub, mhux ta' kulħadd. Ok? Imma xi ġejt għal dan il-punt għal xiva. Huwa mħabba li laqas nista' biss infissira. Għal nista' nlaħħaq ma' dik li mħabba, żgur. Imma huwa ġust ukoll. Ma Alla m'hemmx ċajt. U tiġux tgħiduli mhux fair. Għax li mħallef jekk immorru x'imkien jien inkun jien naf tilt. U mort qudiem li ħallef u jsibni ħatja tal-li tilt. Jekk ngħidlu ħej imma jiena taf kemm int niesu, taf kemm għamiltek, u ngħidli x'impurtani. Għal omrok fiċ-ċella. U għaw min? Fej għaw postijiet li min joqtol
joqtluh ukoll. Issa, Alla x'għamel? Għalhekk bat il-Kristu? Għaxu kif rajna fil-bidu, ix-xut tagħna min ikollu l-Kristu l-Missier sa jara l-Kristu fih? U jgħidlu għaddi hi. Imma rridu nemnu, rridu nimxu wara Ġesu. Mhux fer Alla. Meta qed itina dan kollu tagħna salvazzjoni li jekk nemnu fih jeħlisna mill-infern. M'hemmx purgatorju ftakruha. Dik gidba minn ġo l-infern. Għal Ġesu qal f'Mark 6:16. Kull min jemmen u jitgħammed, l-ewwel iridu nemmnu mbagħad nitgħamdu, isalva. As simple as that. Min jemmen. Trabi biex infakkarkom nitgħamdu kbar suppost. Trabi ma jistgħux jemmnu. Mela, ħanarġa' nirrepeti, Ġesu jgħid, Mark 6:16. Kull min jemmen u jitgħammed bil-fidi aħna nsalvaw, ok? U jitgħammed isalva. Mimma ma jemmenx ikun ikkundannat. As simple as that. Issa l-għażla fidejna. Ekk aħna issa nkunu fer ma nfusna aħna. Xogħlu diġà għamlu għalina dak li kisser Adam minħabba dnub. Issa, raġa għadna il-missieru li ben għamlu l-pat bejnietom, ok, għalina biex ħallawna dan it-testament il-ġdid. Biex kull min jemmen isalva. Alla tant ħabb id-dinja li bat il-liben waħdini tiegħu biex kull min jemmen fih ma jintilifx. U ħanarġa' nirrepeti, dawk li ma semawx Ġesu, dawk jekk imutu Alla sa jiġġudikhom skont bli għamla, jekk ma jkunux semaw. M'għandhomx tort, imma hu mal-erba' tirjieħ ta' għalhekk għadu ma ġiex Ġesu għax qed jistenna li kulħadd ikun jaf bih. Biex min irid jaċċetta lil Kristu bħala situ salvatur tiegħu, jieħu s-salib, jendem importanti ħafna ħafna. Għalinna hawnhekk dan huwa tiegħu, wieħed dil-Knisja hija tiegħu. Imma qallu indem u erġa' qbad l-opri tiegħek tal-bidu għax inkella niġi kun neħħilek il-kandelabru tiegħek minn postu jekk ma tindimx. Da mhux kliemi ta' klim Ġesu. Iżda favur tiegħek għandek li inti tobot l-opri tad-dixxipli ta' Nikola. Bħalma nobodhom jien ukoll. Issa da Nikola ma nafx min hu jien. All right, hawnhekk hawn nota, dawn kienu eretiċi li naf li ma nafu xejn fuqhom. La kienu jgħalmu lanqas kienu jabboq. Jien għandi miktub hawn, jien li niżilt jien. Nies bħal l-Knisja ta' Ruma li qabdu bidlu kollox. 'Cause I don't know what to do. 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 '
Kunu għafu li mill-kelma talla la nistaw nżidu u laqqas innaqsu. Ara Sister Berta mill-Ġermanja. Good morning, my dear. How are you? Happy Mother's Day. Iva bilħaq. God bless you. Regards from Germany. Yes, God bless you too. Hey, happy Mother's Day to you. Hey, God bless you. Ma Alla memx ċajt, hi. Taħdux for granted u laqqasina fil-isjem brinkat. Etnejta li jaw koll. Palma no bodom jinu koll, issa. U xaw għawnek bħalma no bodom jinu koll. Ġesu qed jgħidha din. Memx ċajt ta' għal-ħżiena ta' ġifiri. Ġesu kulħadd tiħobb, iħobbok kif intint hi. Iju rajt il-kulħadd jgħidlu welcome, imma mbagħad jgħidlek indem. Indem u tibqax sejjer f'dak li tkun sejjer fid-dnub. Itolbu jgħinek. Father's Day il-Ġermanja. Prosit, hi. Mela, Happy Father's Day il-Ġermaniżi. Nikkonċentraw fuq il-kelma talla. U niffukaw fuqa. Mela, imma mux jobot personali, ħanarġa naqraħilkom di, isda favur tijak għandi li inti tobot l-opri tad disċipli ta' Nikola, bħalma nobodom jinu koll, ġifiri, Alla, idnu biet jobot, l-opri li kunu għedin namlu, ħżina. Min għandu id-nejn ħaj jisma xjejt l-spirtu tal-knejjes, l-rebbiħ natiħ jikol mis-siġra tal-ħajja li jem fil-ġenna ta' Alla. Għanna naqra ħanarġa nara din. Paradeisos. Li tfisser ġnien, il-ġnien tal-Eden. Ħanara. Għax hemm differenza bejn ġenna li kont qiegħda nitkellem fuqha il-ġimgħa l-oħra. Ħanara kif inhi qiegħda hawnhekk, vers 7. F'nofs il-ġenna ta' Alla. Li tfisser ġnien. Nista' tani ċekkja fl-oriġinali wkoll. Ħammur naqra ħalli inkunu eżatt. Mulejjejni. Mela. Dan l-eb jismu Strong's Concordance. Itik eżatti mbagħad il-kelma fl-oriġinali x'inhi għaw xew. All right, ejja, thank God. Mela, Bible. Issa aħna qegħdin Apokalissi. Revelations 2. Okay. Ħanaqraħilkom ukoll dik tal-vers 6. Imma għandek dan li jint tobot l-emil li hemm miktub opri. L-emil ta' Nikolajin. Ta' Nikolajin li nobodu jien ukoll. Issa, aħna rridu morru 7. 7. In the midst of the paradise of God. Of Oriental, a park that is an Eden. Iva tajjeb. An Eden.
paradeisos. Ġnien. A park that is specifically an Eden. Place of future happiness. Paradise. Okay. Għax paradise hija wkoll dik il-parti wkoll li ttieħdet dik il-parti ta' ħdan Abram li ttieħdet imbagħad fis-sema. Dan fil-ġnien fil-ġenna ta' Alla. Wow, fil-ġnien ta' Eden. Wow. Issa, vers 8. U lill-anġlu tal-Knisja li hemm fi Żmirna iktbulu hekk. Innarġa' nfakkarkom li anġlu wkoll tista' tfisser paster. Raj. Dak li jieħu ħsieb il-Knisja ta' Kristu. Dan jgħidlek dak, capital letter, li hu l-ewwel u l-aħħar min huwa dan Ġesu Kristu. Li kien mejjed u raġa' ħaj. Ara kemm il-darba qed jirrepetiha. Jiena naf it-taħbit u l-faqar tiegħek. Għad li inti għani ifhmuha din. Okay? Anki meta jgħidha Ġesu ħen jindawk il-foqra. Il-foqra mhux għax m'għandhomx jieklu, m'għandhomx jismu ta' li jkunu mik, li jkunu ġenwini. Għal Kristu. Għat li inti għani u naf kemm jinfamawk dawk li jgħidu li huma Lut mingħajr ma huma meta huma sinagoga tax-xitan. Wow! Hawnhekk għandi miktub Satana. Se fl-oriġinali hemm miktub Satana u hija x-xitan u Satana. Okay. Fil-fatt, anke l-qassisin u l-iskribi għalilhom missierkom u x-xitan għax huma kienu jafu li għandu jiġi l-Messija ma mamnuħx. U għalilhom missierkom u x-xitan. U min sema bi Kristu. U ma jemmenx bi Kristu kif supposta, x'jien kont nemmen fi Kristu. Kif nafu jien. Ma xorta qabel ma tajt ħajt il-mulej u sirt imwilda mill-ġdid, missieri kien għadu x-xitan ta' mingħajr ma naf għax aħna meta nitwildu naqgħu taħt il-kappa tiegħu. U ħanerġa' nirrepeti. Tfal li jmutu babies, li jmutu meta jkunu għadhom babies u jkunu għadhom innoċenti, ruħhom dirett, anka dawk li jkunu abbortiti u li tqattaw biċċiet, għax hawn abortion tfisser tnejn hawn min jaħasra ikun tilfu, ikun korriment, dak ukoll jissejjaħ abortion. U hawn min imur biex joqtol il-baby, imma dawk diġà jkollhom l-ispirtu u dawk dirett imorru fis-saltna tal-Alla. Hello, Nicolette. Okay. Issa. Tibżax minn dak li se jkollok is-sofri. Ara. Id-demonju se jixħet il-xieħut minnkom fil-ħabs biex iġarrabkom. U intom tgħaddu minn 10 tim ta' taħbit. Min ma jgħaddix diġà għattilkom, aħna, anzi pjuttost. U jippermettih kif ippermetta lil Ġob. Ma ninsewx il-mulej ikun magħna. Ara ġej. U jiena milta bir-roża u biċ-ċelest. Ibqa' fidil sal-mewt. U jien natik il-kuruna tal-ħajja
Issa dil-kuruna li ħajtina dik skont xinkunu għamilna. Imma mbagħad wara l-ġudizzju dawn il-kuruni li nkunu ħadna sa nagħtuhom u mbagħad sa nofruhom lil Ġesu, sa nqeduhom luf saqajh. Għala, għaliex xorta jibqa' l-fatt li dak li nkunu rnexxilna nelbu u li nkunu għamilna u bdejna kollox bis-saħħa ta' Ġesu Kristu stess nkunu għamilnihom u jkun ippreparahomna biex ħadd ma jkollu biex jiftaħar. Okay? Ġifieri tiġux tgħidu li għalhekk mela biex ikollok il-kuruni jew l-awards. Eħe, iva ħalli iktar ma jien nixtieq immur mobbija hekk quddiem Kristu. Għax hekk inkun ġifieri nkunu bdejtu. U dak li qalli biex nagħmel għamiltu. Hello Veron Sacco. Ara qatt ma kienna. Ħakka lilek u Nicolet qatt m'għandi kun kont. Insomma. Welcome he. Qegħdin tifhmu he. Sadina hawn qiegħda ta' miktuba fir-Revelations, x'imkien qiegħda miktuba di li l-awards li nieħdu mbagħad sa nħantuhom lil Ġesu. Ħanerġa' nirrepeti għax l-ebda ħaġa li nagħmlu aħna ma nagħmluha bis-saħħa tagħna imma bis-saħħa ta' Alla. Nissilli bennu l-Ispirtu Santu. Min għandu id-dnejn ħajisma' xjejt l-Ispirtu lill-knejjes. L-rebbieħ ebda ħsara ma jise tagħmillu it-tieni l-mewt. Tgħidu li t-tieni mewt ġifieri. Għaliex dawk li morru fl-infern li hemm bħalissa sa jgħaddu quddiem Alla x'aħna kull min huwa born again il-ġudizzju diġà sar. Issa il-ġudizzju tagħna sa jkun bħala awards. Jiena naf fejn sejra hemm ħdejh. Imma mhux bis-saħħa tiegħi, bis-saħħa ta' dak, bis-saħħa ta' demmu. U sintendi għax imwilda mill-ġdid għax aċċettajt lil Kristu bħala s-Sit u s-Salvatur tiegħu nimxi warajh. Niżbalja u imma grazzi mulej, ma jfissirx li għax niżbalja mbagħad la żbaljajt ħanibqa' sejra b'dak it-tnub. Aranna l-Pamela. Ara, kellek ċans tidħol hi. Irrid inċempillek ta' wara li tiġi. Hello, jekk jogħġbok. Il-warrani mhux suppost noqogħdu noruħ. God bless you, Prosit kemm qegħdin tagħmlu xogħol. U brava entu wkoll, kollha t-tim kollu. Vera. Qegħdin tagħmlu minn kollox għal Malta, nitolbu għalija. Mela nitolbu għalikom ukoll. Min għandu id-nejn ħajisma' xjejt l-Ispirtu l-knejjes l-rebbieħ ebda ħsara ma jista' tagħmillu t-tieni mewt. Qed ngħid fuq it-tieni mewt. Issa, mela ħanarġa' nirrepeti, naf fejn sejra mhux bis-saħħa tiegħi bis-saħħa ta' Kristu. Għax jien kieku ħaqni l-infern, kulħadd ħaqqu l-infern għax ħadd huwa tajjeb, ħadd. Imma bis-saħħa tad-dem ta' Kristu aħna nsalvaw. Imma bil-fidi nsalvaw, billi nemmnu. Imbagħad imexxina u nimxu warajh. Kif sa nimxu warajh? Naraw il-Bibja. Il-kelma tiegħu. U nagħmlu dak li jgħidilnu. Ħanejdilkom affarijiet sbieħ ta' u taġit għalina. Issa. Ħankomplu. Il-Knisja ta' Pergamu issa.
Din għandi miktub compromise. Ġifiri ma zammitċem. Mux qed iżżomm mal-kelma. Lill-anġlu tal-Knisja li jen f'Pergamo, u narġa' nfakkarkom li anġlu tista' tfisser pastor ukoll. Iktiblu hekk. Dan jgħidlek dak, capital letter Ġesu, li għandu x-xabla minsuna miż-żewġ naħat. Jiena naf fejn itqiegħed. Stennew naqra ta' ħassib posta Majsa. Ejja Majsa. Ġejja, id-dux taħsibha hi. Xi trid? Sabiħa. Ejja hi. Mu jaħsbuha, sa tagħmel. U jifejsa qiegħed il-bibjassa. Ara naqra jien ukoll paċenzja. Trid tidher hej. Ara Stefania De Bono. Hello, hey, welcome. Ma nafxek ma tkunx mija jaw. Somma, welcome. Welcome kulħadd. Għax il-mulej kulħadd jilqa. U lill-anġlu, mela, vers 12 minn kapitlu 2 minn tal-Apokalissi. Iva hi, ek sa noqogħdu aħna. Sabiħa. Majsa, ejja fuqi, trid fuqi. Le? Ok. Imma mhux prudenza toqgħod ittihom darek. Oj, ma xaħlew. Ara jien ukoll paċenzja, ma nkunx nixtieq inneħħija tajjeb. Anke meta nkun fir-recording studio hekk u mexxi l-mouse, idejja fuq jien u jekk naħarbila naqra tarġa' tagħmilli hekk. Mhux veru. Aj ma, x'paċenzja. Mela, u lill-anġlu tal-Knisja li jen f'Pergamo iktiblu hekk, dan jgħidlek dak li għandu xabla minsuna. Minsuna ġifieri taqta' sew, miż-żewġ naħat. Jiena naf fejn int qiegħed. Qiegħed fejn hemm it-tron tax-Xitan. Wow, Pastor Danta. Hi, inżel nara, għax qed imbagħti qed tqigla l-bibja. Hekk. Mela, imma għadek iżżomm sħiħ ma jismi u ma txħadx il-fidi tiegħek fija. Anqas f'dawk il-jiem li fihom Antipa. Ma nafx minnu. Għanna xaħġa, le. Ix-xut fidil tiegħi, insomma, karattru mill-li kienex. Għatluħen fostkom fej joqgħod ix-Xitan ħana ġa naqradi. Issa taf kemm il-darba qrajtu jiena dal-ktieb. Għax il-kelma talla hija ħajja u ma tispiċċa qatt. Ħanarġa nibda minn vers 13, mela t-tieni kapitlu, okay, ta' Revelations, ta' Apokalissi. Jew Revelazzjoni. Jiena naf fejn int qiegħed fejn hemm it-tron tax-Xitan. Imma għadek tisimgħu din, ix-Xitan għandu tron ukoll. Ma ninsewx li u jrid jagħmilha ta' Alla. U x-Xitan għadu mhuwiex fl-infern ta'. X-Xitan hawn qiegħed, minn hawn ittantaħ lil Ġesu. Mhux issa, sa jekk Alla jrid meta naslu fl-lejl l-aħħar ikunu nafu x'sa jiġri u ma jiġrix minnu. Eżatt. Imma
għadek iżżomm sħiħ ma' ismi u ma ċħadx il-fidi tiegħek fija mela sissa għadu għalkemm qiegħed mhux qiegħed jimxi skont il-kelma t'Alla. Ma xorta l-fidi għadha fih. Xorta għadu hemm. Anqas f'dawk il-jiem li fihom Antipa ix-xut fidil tiegħi qatluh hemm fostkom fejn joqgħod ix-xitan, mela dan kien xi wieħed li persekwitaw qatluh. U dan xorta dan il-paster ta' Bergamu baqa' sħiħ fil-fidi. Madankollu għandi xi ftit ħwejjeġ kontra tiegħek. Jiġifieri li hemmhekk inti għadek, mela jiġifieri li hemmhekk inti għadek xi wħud li hemmhekk inti għandek xi wħud li qegħdin iżommu ma' tallim ta' Balam. Mela, it-talim dan kien jagħmilha ta' xi Alla falsi li jridu. Ħammorru naqra numri 22-24. U anka 20 hawnhekk ukoll. Ħammorru naqra tibżax ma importax numri 22-24. Mela, numri fit-testament qiegħed fit-testament il-qadim. U hija fejn morti. Numri hawn. Mela fejn edna? 22-24. 22. Qed taraw kif skritturi komplementaw skritturi oħra? Issa. 24. U l-anġlu tal-mulej għad f'modija dejqa bejn id-dwieli, bejn żewġ ħitan. 24 fejni. U l-anġlu tal-mulej għad f'modija dejqa. ċandu xjasa. Bejn id-dwieli, bejn żewġ ħitan, wieħed f'naqqa u liħor f'oħra. Issa 25 ħajissemma. Dak li kien fuq il-ħmara dan. U l-ħmara rat l-anġlu, għax baqa webbes rasu. U l-ħmara rat l-anġlu tal-mulej u trasset mal-ħajt. U rasset riġel Balam mal-ħajt. U dan raġa beda jsawwata. U l-anġlu tal-mulej, raġa qabbizhom. Raġa qabizhom u waqaf. L-anġlu tal-mulej dejjem huwa Ġesu stess. Ara taħsbu ġifieri Ġesu beda minn meta twilet ta'. Ġesu kollox biħsar ma ninsewx li huwa Alla. Fit-testament il-qadim hemm qiegħed trasset mal-ħajt u rasset irġiel Balam mal-ħajt u dan raġa beda jsawwata u l-anġlu tal-mulej raġa qabizhom u waqaf post dejjaq li ma kienx hemm modija l fejn tilwi. La lejn il-lemin u lanqas lejn ix-xelluk u l-ħmara rat l-anġlu tal-mulej u otrot taħt Balam. U Balam inkorla liha u raġa beda jagħtiha bil-ħatar. U l-mulej fetaħ fom mill-ħmara. Temnu għadi li l-ħmara tkellmet. Alla li jista' kollox bil fetaħ fom il-ħmara u ifmu għadin, waw, f'daqqa waħda. Grazzi mulej. Issa ngħidilkom għaliex qed ngħidlu hekk. Illa kien magħluq. Okay, fetaħ fom il-ħmara. Wow. Sanem.
Mussa ninsa. Għankompli naqra din. Għax edha ta' mela, u l-mulej fej edha. U l-mulej fetaħ fommi l-ħmara u din qalet l-Balam, x'għamilt lek? Diġa sawwatni 3 darbiet. U Balam għall l-ħmara, għax edha tgħaddi żmien bija li kelli xabla fidi kont noqtlok issa stess. Qed ikellima da, ma staġibx li qed titkellem l-ħmara. U l-ħmara wieġbet lil Balam. Minix jien il-ħmara tiegħek li int dejjem irkib tal-lum. Ma nerġa' naqraħilkom di. Minix jien il-ħmara tiegħek li int dejjem irkib tal-lum. Għandi forsi drawwa li nagħmillek hekk. U wieġeb, le. U l-mulej fetaħ għajnejn Balam issa. Mela dan kien jara. X'jiġifieri fetaħ għajnejn Balam? Għalhekk meta aħna nsiru ta' Kristu jinfetħulna għajnejna u nibdew naraw fil-supernatural, fis-sopranatural. U ra l-anġlu tal-mulej wieqaf fit-triq bix-xabla misluta fidu. U baxxa rasu u nxteħet wiċċu fl-art. Mela dan huwa dak li kien iwebbes rasu li mhux suppost kellu jmur hemm u xorta mar. Dik hija storja oħra. Mela għaliex semmih Ġesu hawnhekk, vers 14. Madankollu għandi xi ftit ħwejjeġ kontra tiegħek, jiġifieri li hemmhekk inti għandek xi wħud li qegħdin iżommu mat-talim ta' Balam. Dak li kien għallem li Balak kif jiskandalizza lill-uliet Iżrael, dak huwa Balam. Billi jiklu ikel is-sagrifikat lill-idoli u jaqgħu fiż-żina. U żina tfisser ħafna affarijiet ta' idolatrija pagana, adulterju, prostituzzjoni, kulti ta' fertilità, sessi ġifieri orġis u affarijiet hekk, żina li kienu jispiċċaw fid-baħrit u f'fernezija sesswali. U kol minn numri issibu x'ġara u ma ġarax. Barra minn dan għandek ukoll min qiegħed iżomm it-talim tad-dixxipli ta' Nikola. Jiġifieri li ma jimxu skont il-kelma talla. Joqogħdu jżidu u jnaqsu. Issa, ara x'raġa sa jgħid. Hello Petrazi, ara Sister Donatella wkoll. Għandna lill-lant ġejdak. Hello. All right, grazzi mulej. U Claudia Vicario. Maltija. Sei Italjana, Claudia. O Maltese. Vicario, mux komuni. Dal-kunjom jisu Taljan. Petra, long time no see. Għandek ritrat ħelu? Alla warja zaħir. Mela. Smajta Kamilla teżisti dik ix-xabla u qegħdin taraw li Alla kien minn dejjem, Ġesu minn dejjem hemm kien mill-bidu. Mhux għax kien hemm xi bidu għax Alla m'għandux bidu tmien fis-sens li etern. Mamma mia. Għaliex bil-ħaq konsa ninsa ngħidilkom meta fetaħlu fommu. Jekk ninnotaw qabel ma sar id-dnub. Adam kellu komunikazzjoni. Fil-fatt is-serb tkellem
fl-Eden u ma kienix mistaġba, ma kienix hekk mibluwa għax kelli mal-annimal is-serb li dak iż-żmien kien għandu is-saqajn, Xubbat wara dnu beda jitkaxkar, kellima. Kien hemm komunikazzjoni il-bniedem mal-annimali għax kienu jaħdmulu huma. Kien jikmandhom l-awtorità fuq l-annimali ta' jenna l-mulej. Fil-fatt qallu biex isemmihom hu lill-annimali ara x'moħħ kellu għadame 100% kien perfett. Mur iftakkar kieku jiena laqas li hawnhekk. Maria Juice, hello Maria Juice. Welcome. Araħ mill-bidu dan taħi l-programm mbagħad waqt li qegħdin taħslu l-platti jinnaf. L-art jew taddu il-ħwejjeġ jew fil-karozza. Isimgħu. Araw intom insomma. Dejjem jekk tridu. Isa indem raġa. Ara kemm hija importanti indem mhux qed jgħidlu mora xi qassis u Indem aħna lil Alla rridu ngħidu dirett biex jaħfrilna d-nubietna. Ħadd m'għandu s-seta li jaħfer id-nubiet. Ħadd. Alla biss. Aħna lil ħaddieħor hija naħfrulhom, ma jfissirx li għax naħfru lill-edewwa tagħna tagħhom huwa maħfur, huma jridu min jagħmlilna ħsara. Iridu iduru lejn Alla u jitolbuh maħfra, inkella tagħhom ma jinħafirx. Min-naħa tiegħi perkażu, jekk jien ma naħfirx il-min għamilli ħsara mbagħad, nubieti ma jinħafrux. U mux tal-li rridu naħfru, tal-li rridu nitolbu għall-edewwa tagħna biex Alla jbarikhom. Ħanejdilkom ħieta. Skużawni, jirna xielu min ikollu l-Alla miegħu ta' u l-Alla ġo fih. Jirna xielu. X'Alla ma jmussa jgħidilna biex nagħmlu xi ħaġa li aħna maħniex kapaċi nagħmluha. Għanna lill-Antea de Battista wkoll, Daniel Spiteri, kemm daħlin Romina Kalleja, kemm daħlin ġodda. Welcome u God bless you. Mela x'ħenu? Ħalli nkompluh, ħalli jkun lest it-tieni kapitlu. Lill-Anġlu narġa' nfakkarkom li tfisser pastor. Lill-Anġlu, għax Anġlu jfisser messaġġier ukoll. Tal-Knisja li hemm f'Tjatira, iktiblu hekk. Dan jgħidlek li bent Alla, dak li għandu għajnejh bħal ġamra nar u saqajh qishom metalli leq. Diġà għadnija fil-bidu wkoll u ta' spjegazzjoni sew Ġwanni kif ra lil Ġesu. Bħal ġamra naru saqajh qishom metalli leq. Hekk sa narawh issa meta jarġa' jiġi. Jiena naf l-opri tiegħek, l-imħabba u l-fidi tiegħek, is-servizz u s-sabar tiegħek. Naf kemm l-opri tiegħek tal-aħħar huma aħjar minn dawk tal-bidu. Ġifieri di l-Knisja baqgħet tikber. Issa. Aħna maħniex perfetti. Għalhekk għandna bżonn il-Kristu. Misser qaddisa milli ma ġara xejn, jew jekk ġara mulej ħsib kollox inti f'isem Ġesu Amen. Mela.
Ma zaqqix xitgwar. Alright, stenna staporti. Issa. Iżda kontra tiegħek għandi li jint il-Jezabel, il-mara li trida ta' profetezza, kienet din Jezabel. Jezabel kienet saħħara u kienet tipperfezzjona l-aktar fis-sess minn kollox. Is-sultana Feniċja ta' Izrael li kienet tippersekwita lil profeta Elija. U kien ikollha d-dixxipli tagħha din tal-biża' u l-ispirtu talla, mhux l-ispirtu talla, l-ispirtu tagħha hemm ħafna xjaten li jkollhom dawn l-ispirti ta' Jezabel. Iżda kontra tiegħek għandi li jint lil Jezabel, il-mara li trida ta' profetessa, edha tħallija tallem u tqarraq bil-qaddejja tiegħi billi tħajjarhom jaqgħu fiż-żina smajtuha? Ġiġa spjegajni għaż-żina xi tfisser u jieklu ikel is-sakrifikat lill-idoli. Jiena tajta żmien biex tindem, iżda ma ridix terġa' lura miż-żina tagħha. Ara, lila se nixħeta marida ġosodda. U l-dawk li waqgħu fiż-żina magħha nibgħat fuqhom taħbit kbir jekk ma jerġgħux lura mill-lemejjel tagħha. Qed tisimgħu ħin. Ma alla m'hemmx ċajt. U ħanerġa' ngħidilkom tgħidulux mhux ferta għax l-affarijiet aħna nġibuhom. Anzi Alla jridna għalhekk qed jaħasra kull darba qed joffrilna li nistgħu nduru lejh u nitolbuh maħfra. Għalhekk iċċartet il-purtiera għax issa nistgħu mmorru dirett inkunu fejn inkunu u nitolbuh maħfra m'hemm bżonn immurru minn fejn inti qiegħed tara. Titolbu maħfra. Ja ħasra qiegħed joffrilkom dan kollu biex tinħelsu jerġa' jġibkom u janka lili jekk nisbalja. Iġibna aktar tgħidilna l-kelma talla jġibna aktar bojot. Mis-silġ, mill-borra, whatever. Għax is-silġ trasparenti. Aktar minn dal-abjad. Ja ħasra. Jgħinna l-mulej biex ma nkomplux b'dak id-dnub. Aħna dajf għalhekk ġi għalina kull kmandament tistgħu niksru. Ma maħniex kapaċi, maħniex perfetti. Kulħadd dineb jgħidlek tgħidlek il-kelma kulħadd barra Ġesu. Ara lila se nixħeta marida ġosodda u l-dawk li waqgħu fiż-żina magħha nibgħat fuqhom taħbit kbir jekk ma jerġgħux lura mill-lemejjel tagħha qed joffrilna l-mulej. U lill-ulieda noqtolhomla ħalli jkunu jafu l-knejjes kollha li jienu dak li jifli il-ġewwieni u l-qalb kollox ikun jaf ġewwa fina kollox. S'intendi għax huwa Alla. Jina xorta qed nara l-ħnina tiegħu, Għax xorta qed tistaportina. Imma mbagħad meta jgħid daqshekk. Għalhekk qed jgħidilna ja ħasra qed jitlobna bil-ħnina biex nindmu. Biex nisimgħu minnu nduru lejh.
nitolbuh maħfra u naċċettaħ bħala s-situ s-salvatur tagħna. Nemnu fih biss għax hu triq il-verità u l-ħajja u permezz tiegħu biss nidħlu għand il-Missier. Hello David Vella, brother. Hello brother Jeffrey. Hello Stephen Martin, minarja brother ukoll. Le, jew ma nafx, whatever. Jalla. Oh, imma hello, welcome. Xietħlu dal-ħin, tawx għedin tiklu. Ma tkom ġuħ, imma grazzi mulejmel għalli bqaj sejra. Please, għamlu. Favur lilkom infuskom u għacċettaw li Kristu bħala s-situ salvatur ta'kom. Għax kulħadd ħaqqu bija b'kollox l-infern. Tiġi tgħidu la namelek, u jiena taf kemm ngħinu, jiena taf x'nagħmel, jien taf jien laqwa li m'għandix għal dik, jiena. Oh, daw l-affarijiet nagħmluhom bis-saħħa t'Alla, mhux bis-saħħa tagħna. Ummu fuq tagħkom u tħallux ix-xitan ikompli jagħmlulkom dal-blockage qudiemkom. Blessings to you, hey. U to everyone. Amen. U lilkom l-oħrajn li tinsabu f'Tjatira. Intom li ma qattux għal dan it-talim u ma rittux tafu bit-talim moħbi fil-fond tax-xitan li fuqkom min issa nixħed pis ieħor biss araw xi ġmiel. Tiġux tgħidu li tali Alla huwa krudil tak. U għandu għalfejn ikun. Imma ma tistawx. Araw xejn. Biss tabru b'dak li ġa għandkom. Sa ma niġi jien. Imbagħad li rrebbieħ lil dak li ħares sal-aħħar l-opri tiegħi. Nagħtih seta' fuq il-ġnus biex immexxihom b'xettru tal-ħadid bħal min ifarrak il-bwieqi tal-fuħar. L-istess kif jien ukoll ħadd is-seta' mingħand missieri u nagħtih ukoll il-kewba ta' filgħodu. X'qed jgħidilnaw? Aħna sansaltnu ta' f'din l-art. Dawk li huma wilda mill-ġdid u jżommu sħiħ. Ara sajtina mbagħad li rrebbieħ lil dak li ħares sal-aħħar l-opri tiegħi smajtuha. Jiġifieri nagħmlu dak li jgħidilna u l-affarijiet li nagħmlu tajjeb li nagħmlu u jkun ippreparawhomna u narġa' dik qiegħda f'Efesin kapitlu 2 biex ħadd ma jkollu biex jiftaħar. Aħna ma nagħmlux l-affarijiet tajba bis-saħħa tagħna, imma bis-saħħa tiegħu tal-mulej. Nagħtih seta fuq il-ġnus. Da qed jitkellem hawnhekk għal millennium issa dik ħaniġu għaliha ta' biex immexxihom b'xettru tal-ħadid bħal min ifarrak il-bwieqi tal-fuħar. L-istess kif jien irid iġibna l-istess bħalu. L-istess kif jien ukoll ħadd is-seta' mingħand missieri u nagħtih ukoll il-kewba ta' filgħodu. U l-kewba ta' filgħodu min hi? Ġesu Kristu stess ta'. Min għandu id-dnejn ħajisma' x'jgħid l-Ispirtu lill-knejjes. Halleluja. Wow. Kemm taqbel il-kanzunetta li ġejja. Grazzi mulej tal-li tigwidani anka
fil-kanzunetti li namlu. Grazzi mulej, grazzi ta' dak kollu, grazzi tal-kelma tiegħek kemm fiha laħam mulej, laħam rik, laħam li jimlena, laħam li għandu ħafna proteini u affarijiet għal-ġisem tagħna biex narfu lilek mulej spiritwalment. Grazzi tal-li ħallejtinna dan kollu biex niftakru kompli fakkarna biex nindmu mulej. Aħfrinna d-nubietna aħfilli mulej f'tannu qasit tijaj. Għalli jekk nkun nista nkun eżatti ħdejk mulej tkun tista tmexxini iktar mulej u tmexxi lil dawk li jħobbuk mulej. Wow, mulej, kompli dil-ħnina tijak mulej, kemm kbira, għanstan fissera mulej, kemm hija qawwija mulej, għadek tista portina sal-ġurnata tal-lum, biex min qiegħed jisma' ħajisma' xtejt inti mulej, missilhom qalbhom mulej, ħalli nibqgħu anka lilna li aħna tijak, għax inti daw kienu jafu bik. U mhumiex qegħdin jimxu kif suppost. Mulej, ħenna lina mulej. Urina triq, kompli urina triq. Naf li inti wetna li minti sa titlaqna qatt mu sa tabbandunana. Aħna li nabbandunaw lilek. Mela int. Mulej, kompli għafmana hi, kompli kunem, uri dil-ħnina. Grazzi. Mulej. Hiva mulej. Grazzi ta' kollox mulej, grazzi ta' dem tijak mulej, u grazzi ta' dawlopri tajba li ħejjejtinna biex namlu ħalli kunu nistaw nejnu ħattijħor mulej. Untuħ lilek mulej. Infaħrek u nolli l-ismek mulej. Marritni qaf qatt. Nejt grazzi mulej. Kiku nista nejt il-ħin kollu ma kull nifs li nieħu mulej. Imma l-kelma tijak tgħidlek hemm ħin għal kollox. Għal-min għandu sa jikol mulej, biriklu l-ikel u birik l-ikel li sa nikol jien ukoll mulej, grazzi tal-li dejjem tipprovdilna mulej, birikunna mulej. Grazzi ħafna u għal dawk li diġa kielu irringrazzjawh. Grazzi mulej. Ta' kollox ta' dak kollu li tipprovdilna, l-qas biss ħaqna. Imma xorta tipprovdilna u għettinna biex ma ninkwetawx. Għax inti hemm qiegħed u hemm u dak li għandna bżonn nittijunna mulej. Mhux għax ħaqna, imma x'tħobbna inti mulej. Grazzi missier. Grazzi Ġesu. U grazzi Spiritu Santu. Fisem Ġesu, amen. Mela, ħanejt il-barka u namlu kanzunetta. Min Ġuda, vers 24. Lil dak li għandu l-qawwa jħariskom u jħares lilu wkoll. Mil-waqa u jqiegħdkom bla teba taraw bis-saħħa ta' Kristu aħna. Inkunu bla teba. U jqiegħdkom bla teba u ferħana quddiem is-sebħ tiegħu. Lill-Alla waħdu għaref Salvatur tagħna permezz ta' Ġesu Kristu Sidna, ma kollox ħaġa waħda. Mingħajr Ġesu ma xejn. Glorja, kobor, qawwa u seta qabel kull żmien, issa għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ma nafx jien naqta' qalbi kultant, għajma
Ta' qalbek ejja għandek il-mulej miegħek il-ħin kollu jipprovdilek u daka. Trid tiċċaħħad minn wisq affarijiet, ħanini l-affarijiet li rridu niċċaħdu minnhom jagħmlu ħsara minn lilna ta' wara kollox għal-ġittana. Jgħidilna l-mulej, issa mbagħad biċċa tagħna jekk nobdu xewle. Ħanina mulej please sejni u għajni l-kulħadd. Jos. Ejja taqtax qalbek. Jekk tagħmel aqbad u ikteb il-lista minn dak il-moment li tajt ħajtek il-mulej u għara x'għamel miegħek, niżel, għara kemm inqedha b'nies għalik. Mhux għalik biss ta' għal kulħadd. Imma għara xi qrajt hawnhekk għal min ma jibqax fih. L-affarijiet, il-konsegwenzi aħna nġibuhom mbagħad. Tittiċċaħat minn mhux għal-ġittana. Issa jiena. Milux raġet qabditni eating disorder. Qalbi anka jiena, qalbi, taf kemm inħobbok. Taf. U ċempel. Jekk ma nirrispondik xew jkun fuq silent jew ma nkunx nista' għax bil-lejl il-mobile tiegħi jgħidu li għal silent. Imma grazzi mulej kull darba li ċempilt, insomma, dik bejna u bejn Alla. Il-biċċa edaw. Il-mulej juża ħafna nies għalina, għalija, għalikom. Issa, millum xiena qabditni eating disorder. Issa, eating disorder, all right. Tejdi ma dik mux tortijak, disorder. Le, miex disorder. Għala jiena kunna qed nagħmel ħażin u xorta nibqa' nikol. Għala x'ġrali. Żdiet 5 kilos. Issa qed noqgħod nagħmel id-diet, insomma d-dieta. Inħossni iktar b'saħħti hekk. U iktar enerġika. Grazzi mulej inqas 3 kilos. F'ġimgħa. 3 kilos fihom. Iva, rrid niċċaħħad minn ċerti affarijiet, imma mbagħad mill-istonku jibda joqgħod ta' saħalija li qed igerger imma jili mill-bieraħ u ma jiekol x'ma jgergirx. U kull ma ħadd biċċa tonda u nsejt xi sejjaħ peanut xi ħaġa minn dak tal-protein. Imma niċċaħħad. Mill-hello li għamil ħsara. Hello ma għandi bżonnu jien il-hello. Jien naf ħniżrijiet li kont nikol krib, sumbat waqt li qed nikol qed naħseb jkun naf dak huwa dnub. Dnub ukoll. M'iniex qed nieħossib tiegħi nnifsi, ma x'jista' jiġrili jew jien naf għal ħares qatt God forbid. Zokkor immarrat lili nnifsi. Allura mhux aħjar niċċaħħad għal ġid tiegħi. U għal ukoll għat-tempju tal-Ispirtu Santu. Imma barra minn hekk li nieħu ħsieb it-tempju tal-Ispirtu Santu li qiegħed fija, qed nieħu ħsieb tiegħi nnifsi. Qiegħda niċċaħħad. U kif? U kif? Imma mhux għal-ġid. Issa mbagħad l-għażla hija tiegħi. Jekk irrid nagħmel id-deni lili nnifsi. Iva, grazzi mulej, hemm il-maħfra ma jiena ma nafx. Waqt li nkun qed nagħmel jien nafx id-dnub jew xi ħaġa, insibx ikolli ċans biex ngħidlu mulej jaħfilli. Għax mhux kulħadd ikollu ċans. Hawn min imur ix-xogħol u ma jirġix lura. Fejn x'kien qiegħed ħdejja dak? Oreo. Fis-sinġu ta' Joshua. It-tifel tiżadora. Għax ħlew għandi dan il-qattux ma nistax nifhem jien. L-aħħar tnejn Oreo u Milky twildu ħdejja fuq s-sodda. Insibhom hemm weldithom ħdejja Majsa.
Ma nistax nifhem kif inhu għala mgerfex minni. Qatt ma kelli qattu sekk jien, la jħallini mmissu. Orju, wara fejnu. Ara l-ħani tiegħi. Tony G. Hello Camilleri Twizy. Kemm kelli ġodda llum. Insomma, il-mulej laqas jidher. Tarawh. Viċinijiet kieku tiegħi. Kif inhu riqet jħossru. Għanna l-Kevin xkembri. Stennew naqra tan. Edin għand Viviniklu. Vivi? Tajjeb, ħib, buon appetit. U jiena sandi parti minn dak li xtrajt li l-bira. Għandi li kellest. Grazzi mulej għalik, hi. Kemm inti tabarka f'ħajti. Blessings to you, Kevin, hi. Hello. Mela, ħansib il-kanzunetta ra kem taqbel. Vera il-mulej kbir. Dejjem, anka sempliciment, stennaw naqra. Sempliciment il-kanzunetta u koll joqot jazlimna. Kollox ikun ikkonfermat minnu. Ħanaraw, ħafna għamil. Mela. Da. Inneħi l-flash. Di kanzunetta lina u koll namila fil-ħodu meta. Fejn l-flash. Meta nkun għaddeja bil-mixi. Exercise. Hija waħda minnhom. U taf kemm tqawwi li qalbi. Jalla tqawwi lilkom ukoll. U di jisimha well done. Dan il-kliem sa jgħidilna l-mulej meta niltaqgħu miegħu. Xi ġmiel. What will it be like when my pain is gone and all the worries of this world just fade away? What will it be like when you call my name? In that moment when I see you face to face. I'm waiting my whole life to hear you say, well done, my good and faithful one. Welcome to the place where you belong. Well done, my beloved child. You went from the race and now you're home. Welcome to the place where you belong. What will it be like when tears are washed away and every broken thing will finally be made whole? What will it be like when I come into your glory, standing in the presence of a love so beautiful? I'm waiting my whole life for that day. I will live my life to hear you say, well done, my good faithful one. Welcome to the place where you belong.
heaven's angels crying out, singing, holy, holy, holy are you, Lord, singing, holy, holy, holy are you, Lord, singing, Addis, Addis, are you, Lord. Waiting my whole life for that day. Until then I'll live to hear you say, well done, my faithful one. Welcome to the place where you belong. Well done, my beloved child. You have run the race and now you're home. Welcome to the place where you belong. Well done. Wow, thank you, Lord. Eja ma naqtawx qalbna. Zommu naqra fej. Insellem lil kulħadd jekk ħoġibkom. Mela. Ara Josephine Brinkat. Il-mara taħija fl-axħar ħiet ħaltinna. All right. Mela. Irrid nibatilkom uqodu attenti għal WhatsApp tajdlu lil Lewis, please. Ġuża, jekk jogħġbok. Għax hemm naqra kambjament fil-ħin. Tifhimni int. Kemm tgħidlu taħi sa nibatilkom issa jekk ma ninsix. Ħafna affarijiet f'daqqa. Grazzi Mulej, grazzi Mulej tal-kelma tiegħek. Dil-kanzunetta wkoll qed issemmi dak li sema Ġwanni. Wow. Sa narawh mhux biex jiġġudikana issa għal dawk li sintendi jaċċettaw bħala s-sit is-salvatur tiegħu u jimxu warah biss għax hu triq il-verità u l-ħajja u Ġesu stess għalinna. Permezz tiegħi mhux tiegħi ta' Filisjen. Li permezz tiegħu biss nidħlu għalant il-missier. M'hemm l-ebda isem ieħor imniżżel man xejn minar Kristu u li mitalina, u li s-salla palina, u li għadda minn dik il-passjoni, u li xerred dak id-dem malina biex jaħsilna bih. U biss lilu rridu warajh rridu nimxu. U fejn nizbaljaw nitolbuh maħfra, dejjem importanti li nindmu għala renita. Nitolbuh maħfra aħna fejn aħna. U stess Ġesu għalinna kif għanna nitolbu l-missir fismu għaffrinna dnubietna bħalma naffru li l-minu ħati għalina. Tifiri jek ma naħfrux l-oħrajn taħna ħajkun hemm dnubiet li ma jkunux maħfura. Tmorrux l-infern imħabba ħadd ieħor. Aħfru jkollkom is-slim tal-mulej u l-ferħ tal-mulej. Slim li ħadd ma jista' jtihulna. ħliefu. Ħanħallikom hi għax għandi ħafna ġuħ. Ħanarekaw xi ħaġa oħra. Ara hawnhekk għandna xi ħadd ieħor. Jekk eskellmi
God bless you. I don't know if I pronounced your name perfectly. God bless you. Every day I pray for a special person to improve, and I believe in Jesus' name that she will overcome the hard anxiety attacks. Hallelujah, amen. Oh, in these days there is a lot of anxiety here. Anxiety. But if we trust in Jesus, bye-bye anxiety. Amen. In the name of Jesus. Welcome. Alright, supposta kulħadd issa ikolkom bżonn ta' xi ħaġa anka private message batuli jew kompli batu hawnhekk. Ara issa bada Albertu ma jimpurtax. L-importanti li isimgħu. Bdejt issa fuq l-Apokalissi, Revelations. U fi ħafna laħam. ħafna, kollox, islim għalik Felicia Brinkatu lil kulħadd li l-ek ukoll slim tal-mulej li ħadd ma jista' joħodulna ħadd. U stess għalinna, okay, mela ħanħallikom sbieħ. God bless you. Aw stamp ta' xi ħadd bil- raġa telaq? Ok, ma ġara xejn. Għanara. Le, ok, dan. Marija Rosa Farrugia. Għan stampa sabiħa bil-ljum u bil-ħaruf. Mela, God bless you, ħammur ċet. All right, qalbi. God bless you, honey. God bless you all. Il-mulej kompli jberikkom u jtikom s-saxħa, jtikom l-erf tijaw. L-erf min għandu bessi. Il-knowledge, all right, studjaw u għek imma moħna minn tajunna. Ma ġiex mi xejn. Kollox minnu ġejn. Għanna bżon nkunu ħafna grati lejn Allah. Bye. God bless you. Nħobkom ħafna u ta' ġofija jħobkom iktar minni. Zgur. Bye.